Il-ħamis filgħaxija saret velja fil-Belt Valletta biex titfakkar il-memorja ta' Rita Lul, il-mara ta' 49 sena, ta' 3 tfal il-inqatlet kisa ħubieret fajn silem nhar is-sibt li għadda. Mijiet attendew għal din il-velja li saret quddiem il-Parlament, velja li kienet organizzata mill-Fondazzjoni għad-Drittijiet tan-Nisa biex mhux biss titfakkar il-memorja ta' Rita Lul imma jitwassal messaġġ qawwi kontra il-vjolenza. Il-Fondazzjoni qed tappella lill-Gvern u lill-politiċi biex jieħdu din it-tema bis-serjetà. Mhux se ninsew qatt isem Rita kif mhux se ninsew lanqas l-ismijiet tan-nisa kollha li ġew vjolentati u maqtula fl-aħħar snin, dan fid-dawl ukoll ta' dak li ġara fl-ewwel weekend tal-2022 bl-assassinju ta' Paulina Dembska. Intant fost reazzjonijiet fuq il-mezzi soċjali spikkaw dawk ta' bint Rita Lul, Georgina u kuġinta Sefora Tabone li selmet l Rita Lul, poeżija li fija referit għal mod kif għall-imħabba li kienet tħobb kellha tħallas prezz qares ħafna. Preżenti għal din il-velja kien hemm il-kap tal-Partit Nazzjonista Bernard Grech akkumpanjat minn Martu Enmeri.